Kevin Vella ntbat 18 xahar ħabs sospiża għal 3 snin wara nstab ħadd traffika u kien fil-pussess ta' droga kokaina kif ukoll tal-ecstasy. Vella ġie arrestat fil-2013 minn żewġ uffiċjali tas-CID wara li ma ħiġu t-tfajla tiegħu waqt festin f'Imġarixxini. Kien waqt li t-tfajla bdiet tingħata l-għajnuna medika meta l-akkużat rema basket tal-plastik li fih instabu 9 boros ta' droga kokaina. Huwa kien ċaħat li kien juża droga. Min-naħa tagħha t-tfajla xedet li kienet tieħu droga mingħand l-għallus tagħha. Fl-2017 Vella kien instab ħadd ikkundannat 18 xahar ħabs, iżda wara li appella għal din is-sentenza, il-Qorti tal-Appell Kriminali ddikjarat li s-sentenza ma kienx valida u ordnat li l-każ jerġa' jinstema'. Raġel li preżenta rapport tal-Pulizija dwar programm li jippromovi l-prattiċi ta' konverżjoni b'rabta mal-orjentazzjoni sesswali qal l-qorti li jagħmel hekk għax dik li msejħa terapija tikser il-liġi. Dan hekk kif kompla jinstema' l-każ kontra Matthew Grech, Mario Camilleri u Rita Bonnici li qed jiġu akkużati li kisru lat dwar l-affermazzjoni tal-orjentazzjoni sesswali, l-identità tal-ġenru u l-espressjoni tal-ġenru billi riklamaw it-terapija tal-konverżjoni wara li wrew b'mod dirett xandira li matula Grech ippromova l-prattiċi illegali tat-terapija tal-konverżjoni għal persuni gay. Matthew Grech huwa membru tal-River of Love u pubblikament għal aktar minn darba qallu huwa kien persuna omosessuali u wassab li l-Alla ħareġ minnha. Grech jifforma wkoll parti mill-Partit Abba. Fiċ-ċida tiegħu ir-raġel xehed li l-programm innifsu kien eżerċizzju fil-promozzjoni tat-terapija ta' konverżjoni tal-omosessuali. Huwa xehed ukoll fil-filmat daw il-prattiċi ġew spjegati b'mod ċar u żied jgħid ukoll li Grech qal li hu ma jaqbilx mal-liġi li tipprojbixxi daw il-prattiċi ta' konverżjoni.